F'dan il-programm jidhru xi prodotti kummerċjali. Dan il-programm huwa adattat għal kull età. Sara tat-tajba minna ftit ser jibda prime time tal-lejla. Il-lejla ser nospita l-xandar Clint Bajjada. Clint meta beda jxandar kellu biss 14 il-sena. Illum il-ġurnata u ilu għal dawn l-aħħar 10 snin il-kap tal-istazzjon One Radio, l-iktar stazzjon tar-radju segwit f'pajjiżna. Fit-tmexxija ta' stazzjon tar-radju daqshekk popolari b'daqshekk udjenza x'inhuma l-isfidi li taffaċċja ta' kuljum. Dan huwa fuq ix-ser nitkellem ma' Clint il-lejla. Apparentement Clint jibża ħafna wkoll mill-ajruplan jibża jtir, però xorta waħda jirnexxilu jsifer, niltaqgħu ma' Clint minn ftit ieħor għax prime time jibda issa. Prime time qed jiġi mossal lilkom grazzi għal This is the new Seat Arona at Continental Cars. United Colors of Benetton. Sterimar Block Nose Baby, prodott naturali, mamur mill-ilma bahar. Sterimar, nifs aħjar, ħajja aħjar. Is-sena tat-tajba u nilqakom għal prime time biex tkunu tafu d-dettalji ta' x'qiegħed tinservi lill-mistiedna tiegħi. Din il-ġimgħa tistgħu tidħlu fil-paġna ta' Facebook tiegħi u mbonnici.tv u hemmhekk issibu video bid-dettalji kollha kif tistgħu tippreparaw dak li qiegħed inservi lill-mistiedna tiegħi il-lejla. Qegħdin eżattament f'nofs il-ġimgħa għalkemm għal ħafna għada huwa l-aħħar jum tal-ġimgħa x'ħajbda l-weekend u x'weekend dak, long weekend għax nhar il-ġimgħa sejrin niċċelebraw il-festa ta' San Pawl. Il-lejla il-mistieden tiegħi il-kollega tagħna Clint Bajjada. Kif int Clint? Alright, grazzi tal-istedina. Tajba, grazzi tal-aċċettajt, tista' takkomoda ruħek, wasal Clint Nel. Wasal. Kif aħna Clint? Tajjeb, ta' inti? Jiena tajjeb ta' tradizzjoni ta' prime time nirreġistra l-kurħat jien. Għamel li tħoss. Naf li tiġa rreġistrajtek xi darba jew oħra imma ħajkolli nżomma tradizzjoni, jisem ukun jom? Clint Bajjada. Clinton, imma insomma. Min jgħajat le Clinton imma? Il-mami. Il-mami? Jgħajat li Clinton. Data ta' twelid? 24 ta' Ġunju. Ija, naqmux fil-imnarja. Għannaqra, San Ġwan. 1982, 82. Mela inti ikbar minn mela s-sena l-għaddieta laqt 40. Ekku. 41 dis-sena. Fejn inti mwielet? Pieta. Pieta, residenti, Mosta. professjoni, Full-time country manager u head of One Radio, Joe One Productions. Clint, din is-sena anniversarju importanti, 10 snin, fit-tmun ta' One Radio. Ekku. L-istazzjon bl-akbar udjenza, l-iktar segwit f'pajjiżna, x'inhu l-istazzjon daqshekk popolari, x'inhu l-isfidi li taffaċċja ta' kuljum? Mela, jiena naħseb l-iktar ħaġa importanti l-sfida l-għonet li m'għandekx ħin għaliex apparti li huwa stazzjon ta' mużika għaliex ħafna nies pers li huwa One jaħsbuh stazzjon politiku, però fih ħafna mużika, l-maġġoranza tal-ħiniet huma mużika li xandar 24 sija kuljum. L-isfidi huma li ma tafx ħajjiġri minn ħin għal ieħor, ġifieri jista' jiġri xi ħaġa si oħra li titbiddel skeda dak il-ħin. Meta jkollna mod partikolari xi kampanja elettorali jew elezzjoni, tittoqgħod attent il-mowbajl jekk idoq xi ħaġa oħra jiġru ħafna affarijiet. Però ovvjament l-iktar affarijiet sbieħ huma li għandek ħafna nies isegwuk, imma naħseb One Radio jagħmluh il-personalitajiet li għandek. Ġifieri l-iskeda mhux biss kif tqassama, imma n-nies li għandek available biex jagħmlu dawk il-programmi. U bekk naħseb baqa' popolari għax naħseb jien bħala kontenut bajna bħala stazzjon nazzjonali. Ġifieri li jiena nħobb ħafna li jkollna kontenut tajjeb, mhux sempliċement tmur tagħmel programm mużikali, imma titmur preparat għal dak kollu li jista' jinqalgħu. Ġifieri llum l-ebda programm ma jmur dak li jkun l-ebda preżentatur ma jmur mhux lest biex ixandar. U naħseb dan kollu tagħna riżultat għal ħafna snin li inti tkun segwit ħafna ma jfissirx li ħatibqa' segwit ħafna għal dejjem għaliex għandek ħafna sfidi ta' stazzjonijiet oħra, in-nies iħobbu jisimgħu xi ħaġa ġdida, in-nies iridu jbidlu, imma aħna stabbilixxejna ruħna bħala stazzjon segwit ma' ħafna u ħafna nies. Clint, suġġett kompletament differenti. Mill-1 sal-10 kemm int fanatiku tal-futbol. Xejn kważi. Le, ismani, għala, għaw min jgħelek ma nifhimx, mhux ma nifhimx għax biex tifhem fil-logħba tal-futbol ma tiċċier. F'kont nilgħab il-futbol fi żmien jien. Imma ma tantx insegwi, ġifieri, ma tantx insegwi. It-tim nazzjonali darba lab kontra l-Ingilterra, ftaqali u int kont hemm. Ejwa, mela. Din is-sena kombinazzjoni it-tim nazzjonali ħajkun qed jiltaqa' kemm mal-Ingilterra u kemm mal-Italja. Ġifieri hemm logħba f'Marzu u logħba oħra
f'Lulju. U jiena dak iż-żmien flimkien Maron Briffa konna nagħmlu Stadium PA, da tkun ġifieri qed fil-ground inti u tkun qed tgħid bil-mikrofon il-players u ħaġa oħra insomma. U jiena kont qed nagħmel ngħid il-players l-ewwel 11 li ħajlabu tat-tim Ingliż u kien hemm ħafna players famużi mad-dinja kollha. U meta jkun hemm Malta, Italja, Malta, Ingilterra, jkun hemm ground mifquh bin-nies u warajna kien hemm is-supporters tal-Ingilterra. U jiena insomma meta bdejt ngħid il-formazzjoni tal-players tal-Ingilterra, ħarbat l-ewwel wieħed u smajt boom warajja u komplejt naffet, ġifieri bħal meta tidħol ġottajn u toqpa' taffeċ u toqpa' taffeċ. Minn hemm qed tismani da mhux xogħli u allura aħjar inwarrab u nħalli f'idejn ħaddieħor. Kienet stressanti ħafna l-biċċa, mhux dakinhar biss, imma anke eżempju meta jsir goal, meta jkun hemm substitution, inti tittejt minn ħireġ u minn dieħel, tara fil-players, ikun hemm għajnuna, imma kollox ta' dak il-ħin. U għandek in-nies qed jaraw dak il-ħin, ġifieri di mhix xi ħaġa rekordjata ma xi ħaġa live li tagħmel siegħa u nofs stressanti ħafna, ġifieri kienet diffiċli. The Koliosh Greek yogurt has a natural, gentle and creamy taste. It is a high-protein, refreshing snack. Koliosh Authentic Greek Yogurt. Clint, kemm il-darba rajnik f'attivitajiet politiċi, imma timmaġinak b'karriera ta' politikant. Ifirni qattejt qatt, imma sissa leta ma tantx tinteressani ngħidlek il-verità. Iktar nieħu gost inkun fuq il-marketing site tal-politika. Ħafna nies li l-lum jinsabu fil-kabinett, ġifieri kelli xi darba oħra entom, ġifieri ħafna nies ikun hemm min ikun mhux ikun ikollu eżempju fis-sens ikollu kariga differenti barra mill-politika. U jiena l-ewwel wieħed li nkun isma' vera narak jien fil-politika u minn hemm hawn tibda konverzazzjoni jiltaqa' ma' ċerta nisa u llum il-ġurnata jisabu ministri jew segretarja parlamentari. Dik it-tieni sodisfazzjon kbir fil-verità. U normalment minn inkun fit-tim tiegħu jirbaħ. Clint, biex tkun politikant tajb, ovvjament trid tkun taf il-kostituenti tiegħek u tarafhom. Kull darba li tiltaqa' magħhom tarafhom. Taħseb li biex tiftakar il-kostituenti minn darba l-oħra tkun naqra dmajbsa. Jekk xi biċċa xogħol u xi pjaċir jibes, bil-fors tiftakru dak li jkun. Għax qalu li l-ġieli tiġrilek li tiltaqa' ma' xi ħadd u tibda tkellmu ma jkollekx idea. Ma tkunx taf, le, ma tkunx taf. Ismani Malta semmejt il-politika pajjiż żgħir, ġifieri jekk inti m'intix les li tkun għad-dispożizzjoni tan-nies 24 siegħa kuljum. Tidħolx għalija. Jiena kont fortunat li f'ħajti sibt sodisfazzjon fix-xogħol li nagħmel ġa. Ġifieri essaċ il-politika mhijiex qiegħda fil-ħsieb tiegħi li dan iktar nieħu gost ngħix il-ħajja u ngawdi u ma tkunx ħafna committed għal ħafna affarijiet. Ethnic growing, so il-ħajja qasira, let's enjoy. Clint, għamilna riċerka. Tħanna fl-arkivi u sibna naqra ritratti li kellna bżonn ninnaħħu naqbut minn fuqhom u trab mhux ħażin. Ħanurek naqra ritratt u għidli naqra x'memorji jġiblek dar ritratt. Mamma mia. Kemm kellek żmien hemm, Clint? Dak naħseb il-bidunet, 14-il sena u probabbli daqs jimmandi dak ir-ritratt fil-verità. Hemmhekk qed narawk 14-il sena, biex imbagħad ważlilna ritratt ieħor m'iniex ċerta kont qed tipprepara għal xi competition tal-bodybuilding għax il-pożizzjoni li qiegħed fiha. Hemmu. Kemm kellek żmien hemm? Żgħir ukoll, mhux naħseb xi 13 u 12-il sena 14 xi ħaġa hekk. Hemmhekk il-bitħa tad-dar tal-mami u d-dedi tiegħi. Kemm qegħdin aħwentom, Clint? Qegħdin tlieta jiena żgħir. Inti żgħir. Huk qalli li inti kont il-Captain Treble żgħir. Nivvinta konta. Però kontu tkunu konfoffa inti hu. Darba rnexxilkom taħbu li kissirtu vażun. Mela. Konna nilagħbu logħba, ejwa kienet tajba di. Konna nilagħbu logħba naqbdu eżempju mħadda nagħmluha qudiemna, ġifieri nolagħbu noli tipo. U insomma darba foslajn kien hemm dal-vażun partikolari li ommi u missier kellhom naqabok kabir, ħaġa dak iż-żmien ifhimni. Dedi vera kien jaħdem u biex tixxi xi ħaġa ekstra tittamel ħafna effort u dar kbira tlet titfal u x'naf jien. Allura konna nibżgħu ħafna l-affarijiet nippruvaw dak laqal minn MG. U kontet lab del-loba, ma rajtux qoddim u ġibtu fragda, ġifiri, u letteralment, imma ma kienx inkiser li ma tistax tirranġaw, u provajna nirranġaw u ħaġa oħra, tlifna xi biċċiet u komplejna nimlew daw nisbaw bil. Spiċċa proġett. Xi watercolors u hekk, u bat flaxija kollha kwieti, nipprovaw kemm jista' jkun ma jarawx, ma rawx dakinhar, imma bat meta bdiet farfar ovvjament hom minn donat. Realizzat. Ħamorru fażejra ta' riklami, kif niġu lura għandna filmati antiki ta' Clint, però fuq
fuq kollox ħan nitkellmu dwar il-biża ta' Clint, għax inti tibża mill-ajruplan. Nibża. Imma s-sifer xorta Clint. Xorta. Ħamorru waqfa żejra ta' riklama, ħajdilna naqra minn fejn jġib il-kuraġġ le biex isifer. Epa hemmhekk. Għandek it-tarbija bimnieħer imblukkat, Sterimar Blocked Nose Baby, prodott naturali, mamur mill-ilma baħar, jelimina l-konġestjoni fl-imnieħer ta' trabi biex ikunu jistaw jieħdu nifs aħjar. Għalhekk il-maġġoranza tal-ommijiet Maltin jażlu Sterimar għall-olidhom. Sterimar, nifs aħjar, ħajja aħjar. Il-prodotti Sterimar huma klassifikati bħala apparat mediku u għandhom marka CE. Dejjem aqra l-istruzzjonijiet u l-foljett li ssib mal-prodott qabel l-użu. Baroness is a low-in-fat, lactose-free cheese, which is rich in calcium and natural milk protein. Baroness is made from Austrian pasteurized milk. Keeping you healthy, Baroness. Best Deal Properties. Sabiħ li turi lil dawk viċin tiegħek li tħobbhom. Nemmem, xema artiġjanali magħmula bl-imħabba. Nar il-ħadd 12 ta' frar fit-8:30 ta' filgħodu, Ambjent Malta flimkien ma' Saving Our Blue qed jorganizzaw mixja edukattiva fl-inħawi ta' Ħaġari. Jekk tixtieq tattendi, irreġistra mi fuq il-paġni ta' Facebook ta' Ambjent Malta. You Saving Our Blue. F'dan il-programm qed jidhru xi prodotti kummerċjali. Narakom lura l-prime time il-lejla jgħat fil-kumpanija tajba ta' Clint Bajjada, tkellimna kif dawn l-aħħar 10 snin kien jgħat fit-tmun ta' l-iktar stazzjon segwit tar-radio One Radio, tkellimna dwar l-sfidi li taffaċċa ta' kuljum meta tkun qed tmexxi stazzjon tar-radio b'daqshekk popolarità. Qedlek li qallibna għall-arkivji mhux ħażin, rajna ritratti mill-passat ta' Clint, però issa wkoll wasal ħin biex naraw naqra filmat li ħodna għalura. Ħanirkbu time machine u ħammorru kważi 20 sena ilu. Ħanaraw dan il-filmat. Program partikolari. Lorenzo Ndej. Il-nies tinteressom tittik jowis l-illużjoni, l-magija, da kollu li għandu xaqsa. Nindilek Issa, kienet 2004 ta' dak il-film. Kważi 20 sena, Clint. Mamma mia, ilu. Straight to the point, wieħed mill-programmi li kont nippreżenta ma kienx l-ewwel programm li preżentajt għax l-ewwel wieħed kien kulħadd fil-millenju kelli 16-il sena flimkien Marej u Claire. Kif taf hawn illum it-televiżjoni sabiħ imma m'għadux parti mill-ħajja tiegħi għaliex ovvjament minħabba impenji oħra nippreferi niffoka fuq dawk għaliex kif tagħmel inti għandek biċċa xogħol kbira biex tagħmel programm ta' kuljum u ħafna preparamenti. Imma dak iġib li memorji ħafna sbieħ għaliex iltqajt ma' ħafna nies, sirt tallimt ma' ħafna, konna nagħmlu f'dal-istudju għall-mument. U l-kont sejlek ħafna mill-ċuħ li konna nara fuq Straight to the Point, iż-żgħażagħ li kienu fuq dak il-programm illum il-ġurnata ħafna minnhom kollha personaġġi prominenti f'pajjiżna. Ekku, politikanti, niftakar Jonathan Attard, eżempju illum Ministru Alex Muscat, illum kien segretarju parlamentari, illum membru parlamentari, u oħrajn, Roberto Francarenza li konni nippreżenta miegħu illum imexxi parti importanti minn dal-istazzjon. Clint, wasalli għal-widnejja li tibżam mill-ajruplan. Ejja. Imma xorta s-sefer. Di ma ġiċċek ta' b'kombinazzjoni minn meta kon żgħir. Dina kelli xi 4 esperjenzi għax minħabba xogħol kont insifer ħafna fix-xitwa u kien hemm żewġ flights li kienu beżżawni naqa' mhux ħażin, ġifieri tilgħu nieżel u intu nieżel ikun hemm balla silġ u rieħ u ħaġa wara. Kien hemm naqa' flights li vera. Nis eżempju xi 15 ilu jew 3 ġimgħat mort tara l-kunċert ta' Robbie Williams. U kellu jkun weekend vera bir-rieħ dak il-weekend għax iltqajt ma' ħabib tiegħi li huwa kaptan fil-ġim wek qalli qedlu qalli x'ħad tagħmel dal-weekend qedlu ħansifer qalli eżatt sibta qalli għax dina qalli ġejja balla rieħ dal-weekend. X'tagħmel imma kif iġġib
b'kuraġġ. Xi tagħmel, I mean, ngħidlek il-verità nereq ħafna meta nkun fuq l-ajruplan, nisma' nipprova naqa' mużika u tipprova ma taħsibx xi tagħmel. Jien torti tiegħi wkoll għaliex ġieli noqgħod nara naqa' films relatati ma' affarijiet li ġraw fuq l-ajruplan. Allura tissir ta' fiktar. Allura tibda tissir ta' affarijiet li m'għandekx issir ta' jiġri eżempju, ma tix toqgħod taħseb hekk imma ħażin. Imma jkollok issifer u għax inkella teqpa' I mean, ma s-sifer qattija. U ġili, ġiviri eżempju, meta s-sifer dal-axħar, dal-15 ilu kif semmejt inti, within 2 days kelli 4 flights, ġiviri għax kont fuq xogħol f'pajjiż, un bat ġejt Malta u ġejt mort biex nara l-konsert. Għara kem smajt mużika mela? Iwa. U għara kem eriqt. Mill-ewwel shower kbir mbagħad. Clint, grazzi ħafna tal ġejt tiltaqa' miegħi l-lejla, żgur li t-telespettatura ħadu gost titkellem kif ukoll taqsam l-esperjenzi tiegħek. Għandi ftit rigali żgħar biex nuri apprezzament tal ġejt tiltaqa' miegħi l-lejla. Fil-fatt grazzi għal kun ħan nibatuk minn hawnhekk b'ħafna tomit tajbin, żgur li jekk tikkombinhom mal-ingredjenti favoriti tiegħek toħroġ dik it-toma perfetta kif ukoll grazzi għal Yogiti għalik għandna selezzjoni sabiħa ta' tgħid naturali bħal dan iż-żmien tas-sena m'hemm xejn nisbaħ milli talaq il-ġurnata bi ftit Yogiti kif ukoll grazzi għal Nem Candles għalik għandna xema li kull darba li ħadd ixella żgur ser tiftakar fina kif ukoll grazzi għal Sera Bajjada kif ukoll Sky Spirit Fitness Lounge għalik għandna ktieb bil-fuq minn 40 riċetta differenti li kollha kemm huma meta tippreparhom tajbin ħafna u ma tħossikx gilti li qed tikol xi ħaġa li mhix tajba l saħħtek. Grazzi Clint, u l-kumplament tas serata tajba. Ta' xir tinsaqsik, ħadd tagħmilha l-maraton ta' dis-sena jew le? Fakkarna biex napplika. Le, suppost ħa nagħmilha, tipprepara ftit m'iniex daqshekk tajjeb dis-sena biex inkun ċar, ġifieri jekk tarawni lejn l-aħħar. Imma kemm il-darba rajt fuq social media ritratti tiegħek. Jiena normalment il-deal li qed issemmi inti ta' l-aħħar ta' dan ix-xahar li tkun half marathon, ġifieri 21 point xi ħaġa kej il-full li 42 li jiena qatt m'għamilta. Imma nagħmel ħafna 10s u 5s li huma faċli għalija fil-verità ġifieri. Imma 21 tipprepara mhux ħażin. Mill-ġiried kollha li għamilt, l-imkienet l-iktar waħda diffiċli. Di 21, no, il-half marathon, dejjem, il-half marathon. Imma fuq l-ma opinjoni, ħassajt li kienet l-iktar diffiċli. Għax għandek ħafna tul, u skont, ġifieri naħseb l-aktar waħda fil-verità kienet darba f'Diċembru, kienet dik li aħna nsejħula Imdina tu Spinola, kien żmien tal-miliet u żmien tal-parties, kont wis probably xrobt xi darbtejn mhux ħażin u mbagħad dik il-ġimgħa stess. Qabel ġili importanti. Importanti hija. Clint, grazzi ħafna tal ġejt tiltaqa' miegħi u l-komplement tas-serata tajba. Il-lejl tajjeb. Lilkom it-telespettaturi ngħidilkom grazzi tal-li kontu miegħi il-lejla, nawguralkom il-lejl tajjeb u qabel inħallikom infakkarkom li għandna kompetizzjoni għaddejja flimkien ma' United Colors of Benetton biex tipparteċipaw faċli ħafna. Irridu naraw ritratt tagħkom, nafu li tħobbu ħafna is-sales u pratikament tridu turuna kemm tħobbu s-sales billi żommu karta f'idejkom u tiktbu I love sales. Grazzi għal United Colors of Benetton jekk tibatunna dak ir-ritratt żgur ma jiddispiċikomx għax jekk intom tkunu rebbieħa ħaderbħu rigal minn United Colors of Benetton li żgur ser sibuħutli u tużawh kuljum. Jien ngħidilkom grazzi tal-li kontu miegħi, nawguralkom is-serata tajba l-lejl tajjeb u ħaniltaqgħu għada fit-8 ta' filgħaxija għall-edizzjoni oħra ta' Prime Time. Sa dan it-tant nixtieqkom il-lejl tajjeb komplu segwu l-istazzjon favorit tagħkom, l-istazzjon 1. Ciao. Prime Time qed jiġi mossal lilkom grazzi għal If it's cheese, it's Fior di Vita. This is the new Seat Arona at Continental Cars. Esprit. Sterimar Block Nose Baby, prodott naturali, mamur mill-ilma bahar. Sterimar, nifs aħjar, ħajja aħjar. Prime Time jirringrazzja lil Jennifer Demek, the makeup artist. Logo Express. Privé Hairdressing. Eva Garden. Oriental. F'dan il-programm deru xi prodotti kummerċjali.